Leyla Sırda, Muşbiz, Madulari Dünya, Mankef Marta. Mankef Marta, nella Lede di Devozioni, Leyla Sorzioni, Tamaria, chi ne prominente seo. Tanto è, le Havna, le Zahazitra, e Miniene, e anche il Cattedrale Antico d'Arendina, chi ne dedicato le Maria della Sera. Sa seklu 18 mill-fisti pastorali naraw kif f'Malta kienha 92 knisja iddedikata lill-Assur. Ħafna minnhom kienu reġgħu ġew minnija wara s-seklu 17. Fil-waqt li ħafna minnhom kienu diġà hemm qabel l-1575 ara kemm tmurura id-devozzjoni f'Malta lejnhom għamalu. Kif insiru, kif insibu dan miktub mill-Vizitatur Apostoliku Tunzija. Insibu wkoll 28 artar fi knejjes oħra dedikati lill-Assur. Ovvjament, qed nitkellmu minn Malta ta' dak iż-żmien. Ta' ftit nies mhux tal-popolazzjoni illi hemm ukoll. Huwa impossibbli ngħidu meta kien il-bidu ta' din id-devozzjoni f'Malta. Imma żgur hija antikissima. Biss nara Santa Marija ta' Bilkirkara illi tmur lura għall-1402. Warajja tiġi dik ta' Birmingham 1436. Ovvjament daw minn meta nafu bil-kitbit, mhux minn meta bdew l-ewwel kitbit illi jsiru. Ejja naraw fejn kienu dawn l-artali issa iddedikati lill-Omna Marija Santissima tal-Assur. Dak ikunu nistgħu naraw kemm id-devozzjoni lejn Santa Marija tal-Mistaxra wissu kienet mifruxa sew f'wiċċina gżira. Il-parroċċi kollha li kienu jeżistu kellhom jew altar jew knisja iddedikata l-Assunzjoni. Fostom nara, mux waħda l-ġmien, 12 il-Knisja id-dedikati l-Assunzjoni ta' Marija fis-Siċil li jinkludu dik ta' ħaxluq u ta' ħarbin. 10 fil-Kirkara, 5 fil-Naxxar, 5 oħra fis-Surriq u f'Ħallija, 4 f'Ħażebbuġ, fiż-Żejtun, 3 f'Ħattar, fir-Rabat u fil-Qum. Id-devozzjoni kienet ta' sekka u kula li Monsignor Tuzzina nifsu fl-1575 jekter li ma kienx hawn biżejjed saċerdoti biex jaqazzu fuq l-altari u l-knejjes iddedikati lill-Assunta nhar il-15 Isru. Ovvjament, fi żmien meta saċerdot se tal-qadis bi disa' waħda isfu l-jum, b'hekk Monsignor Tuzzina kien għamel talba lill-Papa biex il-Quddies ikun jista' jsir nhar il-festa u lejliet u anke l-għar tal-15 Isru. Devozzjoni oħra partikolari li kienet diġà teżisti sas-seklu 16 marbuta ma' Santa Marija kienet il-famuża Kvindicina. Din kienet ġiet introdotta biex wieħed jipprepara ruħu sew għal-lejt tal-Assunta. Għax jekk għal-lejt ta' Kristu għandna irrandan b'erbgħin jum, hekk ukoll kien ixla illi għal-lejt tal-Assunta ikun hemm preparazzjoni sew tajba. U għalhekk kien hemm il-Knisja kienet ta' 15 il-ġurnata. U f'dawk iż-żmijiet kien marbut imagħha wkoll is-sam u l-astinenza. Ejja nagħtu daqqa tagħna issa wkoll lejn ir-raħab u r-rabta kbira li għandu mas-solennità tal-15 ta' Wisq. Il-fatt li l-Knisja Parrokjali ta' dan ir-raħal kienet mibnija nistgħu ngħidu hekk f'wied moħbija jindika biċ-ċar il-qedem ta' din il-Knisja.
Kif palissa wkoll qed niskopru u niddiskutu fuq f'dalijiet paleo-kristjani bħall-oqbra ta' tqrib ta' Ben Miftuħ, juri li sa ħafna snin kien jeżisti xi kwalità ta' villaġġ li ma' żmien beda dejjem jinbidel. Il-fatt illi minn minfwiet nistgħu ngħidu fejn setgħu jinġarru l-imien ma kienx l-aktar post komdu u tajjeb li tibni, hemm mod speċjali f'dawk is-sfijiet, fwiet maltempata u tkaxkarkolx. Ir-raġuni imma hija li ta' spiss il-furbani il-ħalelin tal-baħar kienu jaħbtu għal din il-gżira. U b'hekk dawn in-nies għażlu li jibnu l-Knisja u l-għanija u djarhom proprju moħbin fwiet. Immaġinaw, hekk biex tibqgħu timmaġinaw dawn il-ħaw, dawn iż-żminijiet, ftit eliki u għal xar kollimkien. Kien jeżisti diġà id-dorri ta' xlejli fuq għolja minn fejn seta' jar ixtut tan-naħa t'isfel ta' magħha sabiex idoq in-nafra jekk xi xini suspettuż ikun qisha bl-inżiriet. Mani l-abitanti ta' dawn il-ħawi kienu jismgħu is-sinjali li ngħadu riesa kienu jaħarbu jistaħbel ġewwa l-Knisja. Ġewwa l-Knisja l-aktar qrib, ovvjament jew kellha jaħarbu lejn id-din. Timmaġinawx illi l-Knisja ta' Ben Miftuħ kif inhi, kif naraw għalhom, forsi ngħidu kif se tiddifendihom. Imma kienet differenti, ferm akbar u b'saħħitha. Barra lejn li kellha żewġ artali fil-kappelluni, kellha il-kappelluni wkoll, li mhux kif narawha illum, kellha il-kappelluni wkoll wieħed tal-użarju ieħor ta' Santa Marija, kienet indawra wkoll kappell Elżar iħobbu magħha, illi kienu ddedikati lil San George Martiri, kappella oħra l-Assunzjoni ta' Marija, lil Santa Katarina ta' Xandra, lil San Bastian u lin-Nattività. U dan kollu kien moħbi għas-Sanfra ta' Wied. Diffiċli biex naraf, diffiċli biex issir jekk ma tkunx taf mod. Din hija waħda mill-ipotezi li xi studjużi ta' fuq Ben Miftuħ. Ipotezi li twassalna biex ifhmu għalfejn. U mbagħad fis-seklu 17 meta mid-difiża ta' xkutna kienet aktar saħħitha kontra l-għadu, in-nies tal-inħawi telgħu jgħixu qrib il-kappella tal-Nunzjata u ta' Santa Katerina fuq l-għol il-Gudja. Il-Gudja li jisimha stess juri huwa għol. Imma dan il-poplu kien kuntent biss meta din l-għolja ħelwa imxadba fuq ix-xajtiet ta' naħa tisbel ta' Malta tiġi inkurunata b'tempju ta' grazzjuż. U saħħa li jisimha jibqa' marbut ma' Santa Marija tal-15 Awwissu. Iva Marija, il-Gudja marbuta m'ismek u int marbuta mal-Gudja. Hekk ngħidu l-antenati tagħna, hekk reġgħu sqarru wliedhom fis-seklu 17 u hekk nibqgħu nistqarru aħna wliedek maħbuba illum is-Sawdejja. Dan it-tempju imtella f'ġieħek b'tant delikatezza u tant ħlew issir mill-aktar perfetti li tixed dan. Tixtu dan saħsitra l-akwistika tiegħu li post artisti jisqarru l-ħlewwa ta' dan it-tempju u żbuħija tiegħu. Imma dan il-poplu matul l-iżmien kompla jsejjem l-isbaħ oħri dan it-tempju, mhux biss f'dik li hija skultura fil-ġebel ma tinċebla Maltija, imma li tisħajlilha bizzilla, imma wkoll it-turi mill-isbaħ u xi
affacciata da Crisia, le Reget e Mnit per il secolo Oshrim, facciata di Turi e Sens le dà nel popolo Iho da quello di Osamir, o il popolo Regia Ver e il tempio e Mtella Fciehe hanno il cuo, qui è scelta del Mhabbarek. E ma tutti, questi ne le harsa ita u birsa i turna b-sirinitna meta jaraw li xinultant dan il-poplu et jitbijat min dan il-teknu mux bis għall-indifferenza lejn din il-binja imma wkoll indifferenza lejn il-fidi l-Isranija mod speċjali fejn jidħol il-Qudiss tal-Ħadd u d-devozzjoni sinċira Marjana. Id-devozzjoni Marjana m'għandix ikun ibbażata fuq festi u xalar, imma imħabba sinċira lejn ognuna. Inkwetat meta ħafna ħassew in-nuqqas daqshekk kbir tal-festi. Meta nafu li fil-qalb tagħna il-15 ta' Wissu diġawa festa fih nifsu. Il-15 ta' Wissu diġa qarlek qalbek fik innifsek. Il-15 ta' Wissu għandu jagħmel festa ġewwa qalbek. Għandna nfittxu f'kull ħin illi ngħixu għalhekk irida tħalla lina f'kull ħin tal-jum. Għandna nkunu nixbu lil Marija fis-safa u l-tusija. Nixbu Marija fil-prinċipju li nħadmu. Dan huwa verament dak li jagħmel minnha poplu Marjan. U li mhux infittex biss dak li jaħdem li u li jiġi kif moħħni kif ħafna drabi nagħmlu. Parroċċan tkissir kif semmen. Tul is-snin fil-ħajja Isranija parroċċa imma wkoll ix-xurtjar. Għaliex għax tul is-snin ta' tħajja wkoll li diversi parroċċi oħra. Ma baqgħetx ilha, naraw parroċċi oħra ħerġi minnha. Ħarkin bob bħal Safri Abba li wkoll ridu bżonn id-devozzjoni lejn l-Assunzjoni ta' Marija, ħallu bħal Tarxin u parti minn Birżebbuġa. Biex ma semmux li meta ħallu anqata minn dan ir-raħal, il-poplu ta' ħalfarrux rid jibqa' marbut miegħek u ma jinfatam qatt minn ommu. U l-ġdejja turina li l-isbu bħala gwer ikkonċedja din il-lanta li ħalfarrux jibqa' jagħmel marbut. U hekk baqa' sal-aħħar gwerra dinija. Aktar minn hekk barra li jgħid on jagħmlu sirtna. Arċi ma tridx. Meta fl-1910 minħadd għaxin ħarġet il-parroċċa ta' Kristu Re kollha ħarġet. Issa magħruba bħala il-Bażilika ta' Kristu Re. U wow, niftakar fis-salm illi jgħid l-ogħla ta' bosta wnied tilfet saħħitha. Mhux hekk għalik jista' jingħad jarħal żbejjaħ. Jarħal żbejjaħ minn l-assunta. U xhieda ta' dan huwa dak il-fonti il-ġuf tal-Knisja li fih għadhom jitgħu tanbu djar. U b'hekk isiru membri ħajja tal-Knisja ta' Kristu. Ħares u Marija l-uliet ta' din il-parroċċa. Xhieda ta' dan huma t-taraġġ ta' dak l-altar li jelsu fuqu tant kopji żgħażagħ. U għedu mħabbithom għal xulxin. Ħares u Marija iżwiġ l-isran u l-familji Ġudija. Xhieda ta' dan huma il-konfessjonarji li bosta huma dawn li fihom jerġgħu jiġġeddu permezz tal-Indiema. Anna u Marija, Indiema perfetta fil-qalb ta' kull ħin. Xhieda ta' dan huma tant persuni
Lies o Altarri, o membri della Dieta Commissionieria, o Magno, dire in parroccia d'anno. E ma c'è da Tatano Maria Uocuolo, li fissi sentei, c'era i tini sacerdoti no fer, e ben in parroccia, e bus da Clartale, che ftava sette minuti, che è là fu dall'altare del Father Kent, Salesiano, e l'umana nel Father Tom, li uccolgo e ben in parroccia. Ivo Maria, vira che il clero collo, da dare la o come per tante vocazioni. O da nascere, di non barda sexualità. A Cintia Parroccia, il sinone Mamma Maria, e parte della Chiesa da Cristo, Halfera, e Marta Maddivia, le tip a tante frot. E mentre le tip a fittesh, o da di Cristo, tip a sante paura. Dimentre lei tmut. Ale, li tolgo con Maria, ibqa qawwina u għatina s-saħħa. Is-saħħa mod speċjali spiritwali. Iżżelmulek, Omar u Batrun. Inti taf li bik murin. Ibqa jxqed, ħarsek fuqna. Żewna miegħek maqudin. Il-lejla o Maria, m'aħniex se noħorġu ix-xbija tiegħek tant għażiża fuq l-ispallejn. Din ix-xbija tant sabiħa n-naqxa f'dinja mill-iskultur bravu Vincenzo Cremona. Imma l-imħabba li għandna lejn ser tkompli tixar. Persważi li inti ser timxi ma' kull wieħed waħda minna itbirek lid-djar lill-parroċċa tagħna. Iqaf fostna mis-smewwiet jahom singolari u tħallina qatlu ħidu. Biex minn qalbna joħroġ innu ta' tifkir lejk, bidu tal-fertan, jahom l-aktar għażiża. U minn fuq dan biex xuftejna, minn tmelidna saftu s-sorta, saftu s-sorta tal-mewti, toħroġ tidwi ma l-erba terjer. Viva l-om tal-buti, viva dan il-jum għażiż, dan mistax ta' bissu, viva Santa Marika, l-għaxqata. Credo in